Il-fost ta' taħt is-sur li għal bosta snin serva ta' parkeġġ għal karozzi barra l-belt, illum huwa magħluq għal vetturi. It-telqa li hemm hija evidenti. Jiddomina l-iżingar enormi u l-ammont kbir ta' ħmieġ u imbarazz li jdejjaq lil kull min jazzarda jħares l-isfel. Dera ta' ħmieġ, skart u imbarazz. Terrapien u tifrik ma' kullimkien. Diżastru sħiħ b'munselli kbar ta' imbarazz u materjal ta' xogħlijiet mitluqa ma' kull naħa. Keġwiġija ta' fliex kienu materjali oħra tal-plastik, b'ammont eċċessiv ta' skart li tħalla jinġema l-bosta żmien. Fuq il-post tħalla jikber ammont kbir ta' ħaxix ħażin, bl-art u l-ġnub tas-sur miżawda b'ħaxix u skuk nexfin. Evidenti wkoll it-traskuraġni u sfreġu strutturali fil-parti tas-sur taħt il-latrina pubblika wara li ġiet moddija l-komunikazzjoni. Apparti tal-ambjentali dan il-post li għalihem l-aċċess minn taraġġ huwa wkoll ta' periklu għal min jażel biex jinżel u jaqta' fil-qasir biex jasal għal triq l-assedju l-kbir. Fl-art hemm ukoll bokka miftuħa. Il-bini tal-madwar huma l-biċċa kbir abbandunati u fi stat ħażin. Nies li tkellmu dan l-istazzjon qalu li l-abbandun li hemm jixgħet l-attitudni ta' telqa li għandhom l-awtoritajiet ambjentali.